Mill-żmien għal żmien jiġu organizzati f'pajjiżna u anke f'pajjiżi oħrajn dawk li nsejħulhom servizzi ekumeniċi. X'ikun servizz ekumeniku? Servizz ekumeniku ma jkunx qudiesa, la qudiesa li niċċelebraw aħna l-Kattoliċi jew li jiċċelebraw l-Ortodossi, u lanqas ma tkun it-tifkira taċ-ċena tal-mulej li jagħmlu il-Protestanti jew xi grupp ieħor nisrani. Servizz ekumeniku huwa laqgħa ta' talb fejn aħna lan li ninġabru flimkien u li nitolbu għall-għaqda fost l-insara li tant ried Ġesu. U l-moviment ekumeniku f'dawn l-aħħar 100 sena imma b'mod iktar regolari fl-aħħar 50 sena iħeġġeġ lill-insara minn knies differenti biex jinġabru flimkien minn żmien għal żmien biex nitolbu għall-għaqda. Kull sena sseħħ ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara. Din isseħħ madwar id-dinja kollha bejn it-18 u l-25 ta' Jannar. Imma anke wkoll għall-ħabta ta' Pentekoste 8 ukoll ġieli jsiru servizzi ekumeniċi oħrajn. X'jiġri waqt servizz ekumeniku? Inkantaw flimkien. Nitolbu flimkien billi nisimgħu il-kelma tal-Alla flimkien. Issir riflessjoni minn xi ħadd, minn xi wieħed mis-saċerdoti jew ministers ta' dawn il-knejjes, riflessjoni fuq il-kelma tal-Alla li nkunu smajna. Nagħmlu t-talba tal-ġemgħa flimkien bil-Malti iktar nifhmuha t-talba tal-fidili insara flimkien, nitolbu flimkien. Nitolbu l-kredu flimkien għax il-kredu huwa komuni għall-insara kollha. Nitolbu t-talba tal-missierna flimkien li għat-talba tal-aħwa li huma quliet l-istess missier. Dawn huma l-aspetti prinċipali li jsiru waqt servizz ekumeniku. Minn żmien għal żmien kif anki tindunaw u tisimgħu isir anki avviż dwar xi servizz ekumeniku minn dawn. Kemm ħaġa sabiħa li numru kbir ta' nsara minn knies differenti jiltaqgħu flimkien biex nitolbu flimkien għall-għaqda fost l-insara, kemm xhieda qawwija u sabiħa li ninġabru flimkien minn żmien għal żmien u nitolbu għal din l-għaqda li jrid Ġesu fostna.